Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza kemm aħna xortina tajba li niċċelebraw l-Ewkaristija kuljum kemm aħna xortina tajba. Illum huwa s-Sibt, l-ewwel Sibt tax-xahar, is-soltu niddedikaw dan is-Sibt lill-Omna Marija. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Franġis ta' Assisi. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Joseph Vella u l-familja Bajjada. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bil-grazzja tiegħek San Franġisku ta' Assisi sar jixbaħ lil Kristu fil-faqar u fl-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek b'imħabba ħinja. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktieb tal-profeta Baruk. Għamel il-qalb poplu tiegħi int it-tifkira ta' Iżrael. Kontu mibjuwa lil-ġnus, iżda mhux biex tiġu fix-xejn. Kontu mogħtija fidelle dewwa għax kebbistu l-korla ta' Alla. Xeltu l-adab ta' min sawwarkom għax offrejtu s-sagrifiċċju lill-Allat u mhux lill-Alla. Insejtu lill-Alla ta' dejjem lil dak li jgħajjixkom. Imlejtu bl-imrar lil Ġerusalem lil dik li rabbietkom għax irat il-korla talla nieżla fuqkom u qalet isimgħu ġirien Sion Alla bat niked kbir fuqi għax ġarrabt jasar uliedi subien u bniet il-jasar li fih bathom Alla ta' dejjem. Jekk it-trobija tagħhom ferħitni, it-tluħ tagħhom bikkieni u kasam li kalbi. Ħadd m'għadu jifraħ bija, armla li bekat weħida, kelli ħafna u telkuni, għax uliedi dimbu u daru lura mill-liġi ta' Alla. Għamlu l-kalb uliedi, sejħu lill-Alla, dak li ġarrabkom għad jiftakar fikom. Bħalma fit-tixtu titbedu minn Alla, hekk issa duru leħ u fitxuh b'ħerqa 10 darbi akwa. Għax dak li bat fuqkom dan l-hemm kollu, hekk għad isalvakom u jimliekom ferħ dejjimi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej jisma' il-fkajrin. Ekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-kalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fkajrin il-mulej ma jistmelx l-imjasrin tiegħu, ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kulma jitħarrek fihom flimkien. Il-mulej jisma' il-fkajrin. Għax Alla jsalva l-Sion u jibni li bliet ta' Ġuda u huma jerġgħu lura u jagħmru fija. Jirtuwa u liet il-kaddejja tiegħu dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fija
flimkien il-mulej jisma' il-fkajrin jekk iġobkom inkom bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Infaħrek missier sejt is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjex tas-sema u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien it-72 reġgħu lura ferħana jgħidu: Mulej, ix-xaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U hu qalilhom: Iva jen kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu, u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma jifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewwiet. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex bejthom lil min għandu l-erf u d-den u wrejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf min hu l-liben ħlif il-missier, anqas min hu l-missier ħlif liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxiepli u qal lilhom weħidhom: Ħejjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej tifħejr ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb tal-profeta Baruk, wieħed mill-profeti iż-żgħar, u qiegħed jikteb lil nies li kienu il-barra minn Ġerusalemm, fid-diaspora ngħidulhom il-bogħod minn Ġerusalemm. U dawn kienu jixtiequ li jerġgħu lura lejn Ġerusalemm lejn pajjiżhom. U il-profeta Baruk qed jinterpreta l-istorja, qed jgħidulhom isma' intom dbettu minn Ġerusalemm għax intom dbettu minn Alla. Ara, għamiltu l-ħażen u hekk dbettu minn Alla u dbettu wkoll minn Ġerusalemm. Xeltu l-għadab ta' min sawwarkom għax offrejtu s-sagrifiċċji lill-Allat u mhux lill-Alla. Insejtu lill-Alla ta' dejjem lil dak li għajjixkom. Ara, dan li qegħdin dbatu f'artijiet barranejn, qegħdin dbatuh għax intom warrabtu lill-Alla. Imma l-istorja ma tiqafx hemmhekk. Il-profeta Baruk jistieden lil dawn in-nies biex iduru lejn Alla ħalli jreġġaħħom lura lejn Ġerusalemm. Kemm sabiħa din. Il-bniedem jitbiet minn Alla imma Alla jibqa' jiġri warajh u jsejjaħlu biex jerġa' lura lejh. Għamlu l-qalb u liedi sejħu lill-Alla. Dak li ġarrabkom għad jiftakar fikom. Ara, ikkonvertu, duru lejn Alla. Warbu l-ħażen tagħkom ħalli Alla jħenna għalikom. Għax dak li bad fuqkom dan il-hemm kollu hekk għad isalvawkom u jimliekom ferħ dejjemi. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla. Is-silta tal-Vanġelu. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum ukoll hija sabiħa għaliex fl-aħħar mill-aħħar kif hija l-kelma tal-Alla dejjem. Dawn id-dixxiepli reġgħu lura wara l-missjoni li bagħthom jagħmlu Ġesu ferħanejn għaliex keċċew ix-xaten. Id-dixxiepli jkeċċu x-xaten. U Ġesu jgħid
Iva jinkontra dak ix-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu l-qawwa tal-għadu. Suċċess, sux. Imma Ġesu jkompli jgħidilhom, imma mhux b'dan ifirħu. Ifirħu għax ismijietkom miktuba fi smewiet. Għax intom f'komunjoni miegħi. Għax intom taqsmu miegħi fil-pjan tas-salvazzjoni. Dan għandu jkun il-ferħ tagħkom. Imbagħad jispiċċa din is-silta sal-luqa billi jġibilna dik il-kelma sabiħa ta' Ġesu. Ħejn jillajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Kemm intom xortikom tajba qed jgħid Ġesu. U naħseb mhux lid-dixxiepli biss imma anke lielna. Kemm aħna xortina tajba. Li nisimgħu l-kelma tal-Alla, li nieħdu sehem fl-Ewkaristija. Ħafna minnkom jieħdu sehem fl-Ewkaristija kuljum. Kemm hija ħaġa sabiħa li aħna dixxiepli tal-mulej. U aħna wkoll nistgħu nkeċċu x-xaten, aħna wkoll nistgħu nfejqu bħalma għamelu. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Franġis Assisi. Dan twilet minn Pietro Bernardone u Pica fis-sena 1182. U għadda żgħożi, kien jismu Giovanni. Imbagħad laqmuh Franċeż għax missieru kien imur ibeħħ id-drappijiet fi Franza u t-tfal laqmuh Franċeż. U baqgħu dak l-isem. Kien jismu Giovanni eżattament. Għadda żgħożitu imtajla xi ftit. Kien iħobb jilbes, missieru kien negozjant ta' drappijiet. Kien iħobb jilbes, kien iħobb jiddanda, kien iħobb jixxowja. Imma bagħad il-ħajja uritu mod ieħor. Kellu diversi inċidenti fil-ħajja, grazzi minn Alla, għax għallek jimxi magħna ta' kultant, jagħtina tbeżbiża żgħira biex nduru lejh. U bidel ħajtu. Bidel ħajtu dan San Franġisk u għamel mixja ta' konformità għal Kristu. Ta' xebħ kontinwu ma' Kristu. Għażel it-triq tal-faqar San Franġis Assisi, għażel it-triq tal-faqar. Neża l-apparenzi, l-illużjonijiet tal-ħajja li toffrilna l-ħajja ta' kuljum. Biex jingħaqad ħaġa waħda ma' Kristu. Ħajtu hija mixja kontinwa sakemm jasal li jirċievi saħansitra l-pjagi ta' Ġesu fuq l-Averna. Il-ħajja tiegħu hija ġnien sabiħ, hija għanja lill-ħolqien, hija evangelizzazzjoni saħansitra anke lill-pagani, lit-torok, lill-Musulmejn. Tajjeb, fil-fatt huwa qaddis popolari ħafna. Jallimna nħarsu lejn il-ħolqien bajnejn safja. San Franġis Assisi flimkien ma' Santa Chiara waqqaf l-ordni tal-klawsura. Klarissi minn Santa Chiara. Huwa qaddis popolari ħafna. Għaliex għax m'għandux ħafna apparenzi, m'għandux ħafna komplessi. Fetaħ il-bibien tal-monastiċiżmu. Sa żmienu il-monasteri kienu jkunu magħluqin bis-swar postom il-Benedettini. Kienu jkunu magħluqin fis-swar. San Franġisk ried li il-monasteri tiegħu jkunu miftuħin għad-dinja. Bis-sempliċità. Nimmitaw dal-qaddejs qaddis kbir San Franġis Assisi, patrun tal-Italja, flimkien ma' Santa Katarina ta' Siena. Nitolbu dal-qaddejs biex jimlina dan is-sens ta' faqar, ta' distakk mill-affarijiet tad-dinja. Nitolbuh biex jgħallimna reliġjożità nadifa, f'xebħ ma' Ġesu Kristu.
Għadna niftakru l-lum li San Franġisk f'qajjar għom li daħalani fis-sema u ġim il-qoħ bin-nijiet tal-glorja, nitolbu lil-Mulej Alla li jista' kollox il-grazzja li bħalu nimxu wara Kristu fil-faqar tal-Ispirtu. Mulej Ġesu, fġieħ l-imħabba l-faqar li kellu San Franġisk iqaf mal-Knisja tiegħek jew tgħallem l-imħabba l-faqar fl-Ispirtu lill-lonja u lill-fqar tad-dinja nitolbu. Mulej Ġesu, fġieħ l-imħabba li San Franġisk kellu għal-ġmiel tal-ħolqien, dawwal il-femar tas-setanin tal-art biex bla qiegħda jħallsu dan il-ġmiel u ma jħallux aktar jitniġġes u jitħassar nitolbu. Mulej Ġesu, fġieħ ix-xewqa kbira li kellu San Franġisk li jmut marti għalejk, għati jissabar lill-morda u l-imġarbin tagħna biex jitalmu bħalu jissiebu ma' Kristu fil-passjoni tiegħu bid-batijiet tagħhom nitolbu. Mulej Ġesu, fġieħ il-ħeġġa li kellu San Franġisk li jeħles ruħu mill-ħabs tal-ġisem biex jingħaqad miegħek fis-sema, daħħal fis-sebħ ta' saltnatek lill-qaddejja tiegħek Joseph u l-familjari Bajjada u lill-ħutna mejtin kollha nitolbu. Mulej Ġesu, fġieħ l-imħabba kbira li San Franġisk kellu għas-salib tiegħek tant li ħallejtu f'ġismu is-sinjali tal-passjoni tiegħek, għatina l-grazzja li bħalu ma niftaħrux ħlief bis-salib tiegħek li bih id-dinja hija msalba għalina u aħna għad-dinja nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li jkollna l-imħabba li kellu San Franġisk lejn Ġesu Kristu, lejn il-ħolqien, lejn il-faqar u lejn l-evanġelizzazzjoni nitolbu. Ismana, nitolbuk Mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk għal daw kollha li jġorru l-isem ta' San Franġisk, nitolbu għal vokazzjonijiet Franġiskani u nitolbu għal l-isqof tagħna li qiegħed Awstralja biex il-vjaġġ tiegħu iħalli kotra ta' ġejt spiritwali fost l-immigranti tagħna nitolbu. Mulej Ġesu Kristu jben Alla l-ħaj, inti mexxejt lil San Franġisk lejk mit-triq tal-faqar u tal-imħabba serafika. Mexxi minn din it-triq lilna l-kol biex safja minn kull għajb u qdusija, naslu għandek int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nesqu quddiemek Mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa
biex niċċelebraw il-misteri tas-salib li miegħu San Franġista Assisi intrabat bil-ħrara kollha ta' qalbu. Bi Kristu siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixtaq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-ħaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla ħeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Nbierek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joseph Vella u l-familjari Bajjada li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' San Franġista Assisi, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnati, ikun it-tretjent kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. tal-ġisem u d-dem għad-distija. Eħlisna meħtijiet ikollha minn kull ħażen. Żomm il-momenti tiegħek ħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejnu bil-bifa u nejdu flimkien il-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjahni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbuk mulej biex bitqalbina li għamilna insiru nixbku lil San Franġisku tas-Sisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu. Ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabbtek u inħadmuha għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju stess se nofruhom skont intenzjonijiet tagħna u skont il-persuni li nixtiequ nofruhom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna